għandu obbligu li jħabbat fuq il-bibien. Fil-Gażin Nazzjonalista ta' Santa Luċija, il-ħadd filgħodu, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista issoktaw bil-messaġġ aħrax kontra Malta. Fost qajjat u ħanqa li ma bħala, Bernard Grech saħaq li jrid ikun hu Prim Ministru biex in-nies ikunu kburin li huma Maltin. Biex pajjiżna jerġa' ikun gburi li huwa Malti. Mal-messaġġ ta' Bernard Grech kontra Malta kompla wkoll Beppe Fenekadami li f'diskors negattiv għalhekk. Bejn gvern li avvelik mad-dinja kollha jew inkella gvern immexxi minn Bernard Grech li jarġa' jagħmlek gburi li int Malti. F'Santa Luċija tkellmet ukoll dik li se tieħu s-siġġu parlamentari ta' David Take fejn hawnhekk semmiet id-diskors li kien qal l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi u tennit ukoll il-messaġġ ta' Bernard Grech li jistħijajt li hu Malti. Hawn nirrepeti diskors li sar qabli u minn hawn insellem lil Dr. Lorenz Gonzi. Mal-Labor tistħitejt li int Malti, mal-Partit Nazzjonalista tkun gburi li inti Malti. Imbagħad fid-diskors tiegħu il-kap nazzjonalista qal li tħossok gburi li tkun nazzjonalist. Tħossok gburi li int nazzjonalist. Tħossok gburi. Hawnhekk tkellem ukoll il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus li sellem ix-xogħol ta' David Take li nqabbad li ma ħallas qrib il-1,000,000 vat dovuta lill-Istat. Insellem ix-xogħol kollu li wettaq David Take. Filwaqt li fid-diskors ta' Bernard Grech spikka l-ajjat u n-negattività huwa beda hekk id-diskors tiegħu. L-aħwa kemm hawn nies illum.